Proposta li toħroġ mid-dokument għal tal-ħwienet tal-Partit Nazzjonalista li twiegħed li tagħmel villaġġi sħaħ għax-xiri tista' sseħħ biss barra ż-żoni tal-iżvilupp. Il-gazzetta kulħadd żvelat li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista kellha laqgħat ma' żviluppaturi li għandhom proposta speċifika ħafna li tikol madwar 15,000 metru kwadru artijiet ODZ fin-naħa t'isfel ta' Malta. Fil-fatt il-proposta tal-Partit Nazzjonalista ħarġet propju minn din il-proposta ta' dawn l-iżviluppaturi li marru bl-idea ta' villaġġ għax-xiri għand diversi esponenti għoljin tal-istess partit. Il-proġett li tpoġġa quddiem il-Partit Nazzjonalista huwa maħsub f'żona fejn diġà hemm numru ta' ħwienet pjuttost kbar. Iżda biex dan isir skont il-proposta fid-dokument tal-Partit Nazzjonalista, din iż-żona trid tespandi f'villaġġ u tikol minn tal-inqas 15,000 metru kwadru ta' art barra ż-żona ta' żvilupp. Għal raġunijiet ovvji sa issa ma jnataw l-ebda dettalji mill-Partit Nazzjonalista fejn għandhom f'moħħhom li jsiru dawn il-villaġġi. Iżda esperti fl-ippjanar kienu kwotati mill kulħadd jgħidu li m'hemmx dubju li biex il-Partit Nazzjonalista qed jikkontempla proġett hekk bħala proposta tiegħu bilfors li qed jaħsbu f'xi ħaġa ikbar milli diġà teżisti. L-istess esperti spjegaw li llum ġej jeżistu shopping centers f'Malta bħal fil-Mosta u ħal-Qormi. Jekk il-proposta tal-Partit Nazzjonalista hija fis-sens li se jkunu żoni ikbar minn dawk, allura f'Malta m'hemm imkien iktar fejn tħares ħlief f'żoni ODZ. Din il-ġimgħa l-kelliem għan-negozji tal-Partit Nazzjonalista Claudio Grek fuq il-programm Disset ċaħat li se jsiru f'ODZ. Iżda il-kulħadd ippubblika dettalji preċiżi ta' x'għandu qudiemu l-Partit Nazzjonalista. B'imkejjen jgħidu li l-verità toħroġ wara l-elezzjoni, fejn din mistennija tkun waħda mill-eċċezzjonijiet għaż-żvilupp ODZ. Intant negozjanti b'negozji u ħwienet fil-belt u taslima jinsabu rtati wkoll għal din il-proposta minħabba li hija maħsuba speċifikament biex tbiegħed in-negozju miż-żoni tradizzjonali ta' xiri. L-istess negozjanti kienu kwotati jgħidu hekk. Taħt il-Partit Nazzjonalista diġà konna mbagħtu peress li l-ekonomija xejn ma kienet mixja tajjeb, issa jonqos li l-Partit Nazzjonalista jbiegħed iktar in-negozji mill-belt u taslima biex żgur nerġgħu mmorru lura. Negozji li ma ridux jiżvelaw l-identità tagħhom minħabba biża' li ssirilhom vendikazzjoni mill-Partit Nazzjonalista bħal dak in-negozjant ta' swieqi.